Tmien każi ġodda ta' Covid-19 fil-waqt li fiqu 19 persuna. Hekk ħabbar il-Ministeru tas-Saħħa s-Sibt wara l-offsinhar fuq paġna tas-Saħħa fuq Facebook. Sabiex b'hekk il-każi attivi issa niżel għal 279. L-ammont ta' pazjenti rikoverati fl-isptar Mater Dei għall-Covid issa niżel għal 10, fil-waqt li baqa' pazjent wieħed biss fit-taqsima tal-kura intensiva. Bejn il-ġimgħa u s-sibt skont l-awtoritajiet tas-saħħa, ħadd ma tilef ħajtu bil-virus biex b'hekk il-fatalitajiet tal-pandemija baqgħu 459. Fl-aħħar 24 siegħa nagħtaw madwar 2,091 doża tal-vaċċin b'1480 ikunu dożi tal-booster.